Wara snin ta' telqa kbira u nuqqas ta' deċiżjonijiet li tieħdu fil-passat, il-Ministeru Għawdex beda proġett ambizzjuż biex jibni mill-ġdid triq L-Imġarr Fin-Nadur. F'konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat li triq hija mibnija fuq żurżieqa tat-tafal li tul is-snin ġarbet bosta ħsarat b'mod partikolari fejn hemm in-nixxijat tal-ilma. Il-perit Adrian Mifsud li qed imexxi tim tekniku dwar dan il-proġett spjega li peress li minn taħt it-triq għaddejjin 3 nixxijat tal-ilma dawn komplew jiddegradaw il-bażi tat-triq. Hemm problema wkoll illi din iż-żurżieqa tat-tafal li warajna hija traversata minn diversi nixxijat tal-ilma u li f'dawn il-pożizzjonijiet fejn hemm in-nixxija tal-ilma t-tafal terġgħu ħafna iktar dgħajjef. U fil-fatt meta studjajnija ħareġ ċar illi l-iktar parti illi hemm ħsara huwa proprju fejn hemm minn dawn in-nixxijat tal-ilma. U għalhekk f'dawn il-postijiet irid isir intervent iktar intensiv biex is-sisien tat-triq il-ġdida ikunu fuq materjal iktar b'saħħtu. Il-perit qal li għalkemm fuq is-sit waqfu l-interventi b'mod temporanju tul dawn ix-xhur saru bosta testijiet f'laboratorji lokali u barranin. Għalli mir-riżultati jidher li triq tinbena b'diżinn partikolari li jirrifletti l-karatteristiċi naturali li fuqha bniet it-triq. Il-Ministru Għawdex Ġustin Karwana qalet li x-xogħol fuq din it-triq li qed toffri sfidi kbar ma jinkludix biss xogħol kosmetiku imma huwa proġett infrastrutturali massiġġ, riżultat tat-telqa u nuqqas ta' deċiżjonijiet li ma ttieħdux fil-passat. Qegħdin fil-fażi fejn it-testijiet tlestew allura qegħdin fil-fażi ta' diżinjar ta' triq ifisser illi ser ikonna interventi illi huma tailor-made u skont ir-riżultati tat-testijiet. Qalet li l-Ministeru mmexxi minna dan il-pass biex din it-triq terġa' tinbena mill-ġdid peress li hija waħda importanti għall-immaniġjar tat-traffiku u kienet qed tesponi lill-pubbliku s-sidin tal-proprjetà fl-inħawi għal riski kbar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.